Xiġri, jekk xi ħadd jaħdem qabel is-seba' u nofsta filgħodu u wara l-erba' ta' wara nofsinhar. Il-ħinijiet li huwa permess ix-xogħol ta' skavar u demolizzjoni li huma mis-seba' u nofsta filgħodu sa l-erba' ta' filgħaxija, irridu ngħidu wkoll li jekk xi ħadd jinqabad li jagħmel da xogħlijiet qabel is-seba' u nofsta filgħodu u wara l-erba' ta' filgħaxija, dan jiġi suġġett għal notifika ta' infurzar li din tfisser li x-xogħol kollu li jkun qed jagħmel jiġi mwaqqaf u qabel jirregola ruħu u jħallas il-multi forsi li jkun hemm bżonn ma jerġax jingħata l-permess biex ikompli x-xogħlijiet.